Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi ħejja filmat bil-karattru ta' Nanna Kola li ħoloq mal-Kunsill Lokali tat-Tfal fl-aħħar xhur fih jagħti informazzjoni dwar l-iskeda l-ġdida tal-iskart li bdiet titħaddem minn din il-ġimgħa. Il-filmat juri li l-Kunsill Lokali tat-Tfal jispjega ġurnata b'ġurnata il-borża tal-iskart li trid tinħareġ u mezz innovattiv kif il-Kunsill Lokali iwassal l-informazzjoni li residenti tas-Siġġiewi. Llum intqajt ma' daw it-tfal biex inkellimkom fuq l-iskeda ġdida tal-iskart. Il-31 ta' Ottubru tibda skeda ġdida u se tiġi introdotta l-borża l-bajda għall-organic waste. Dan waqt li għandna nibqgħu narmu skart bħal karta u plastik fil-borża l-griża. Il-borża l-bajda se tinġabar it-tnejn, l-erba' u l-ġimgħa. Il-borża l-griża se tikba tinġabar it-tlieta u l-ġimgħa. Il-borża s-sewda se tibda tinġabar it-tnejn, il-ħamis u s-sibt. Ejja l-koll nikkoperaw, l-ambjent inħarsu, l-iskart nisseparaw. Dan il-filmat sar wara li ġimgħa ilu il-Kunsill Lokali fuq inizjattiva tiegħu ippubblika wkoll leaflet li tqassam bieb fid-djar b'informazzjoni dwar l-iskeda l-ġdida tal-iskart. Dan fil-waqt li fil-jiem li ġejjin mistennija jintbagħtu wkoll leaflets li residenzi irreġistrati fil-parti rurali tas-Siġġiewi fejn ikun hemm arranġamenti differenti għal ġbir tal-iskart. Is-Sindku tas-Siġġiewi Alessia Bsejla Żammit qalet li l-Kunsill Lokali investa f'dawn l-inizjattivi kif bosta residenti kienu qed jibgħatu mistoqsijiet lill-Kunsill Lokali għax ħassew li ma kinux informati biżżejjed dwar kif se titħaddem l-iskeda l-ġdida introdotta mill-Gvern fil-31 ta' Ottubru. Ispjegat li minkejja li l-kampanja kienet qed titmexxa mill-Wayserv, il-Kunsill Lokali ħass il-bżonn li jinvesti f'inizjattivi sabiex titwassal b'mod aktar effettiv l-informazzjoni lir residenti. Għalhekk il-Kunsill Lokali investa f'leaflet u organizza sessjoni bis-sem tal-Kunsill tat-Tfal u Nanna Kola fejn wara li fehmu kif se titħaddem l-iskeda l-ġdida għamlu wkoll il-filmat informattiv biex jintuża l-kampanja fuq is-social media. Is-Sindku fakret li l-karattru ta' Nanna Kola u l-messaġġi ambjentali li twassal huma parti minn proġett li nbeda wara li l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi kien rebbieħ tal-European Week for Waste Reduction fl-2016. Għal darb'oħra l-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi se jkun qed jipparteċipa fil-European Week for Waste Reduction li ssir f'dan ix-xahar ta' Novembru.